Il-ħadd dominanti fiż-Żurriq kien hemm ir-riħa taqsam il-qlub ta' ħut frisk maqbut mis-sajjida żriera u tal-aljotta tradizzjonali. Għal sen oħra l-Kunsill Lokali taż-Żurriq organizza festa ħut li għal jattendew mijiet ta' nies. Kull minn mar seta' jixtri l-ħut mill-bejjija li kien hemm armati bl-aktar ħut nfittxija kienet dik għall-aljotta u t-ton li bħalissa huwa żmienu. One News tkellem ma' dawn il-bejjija u ħut b'esperjenza ta' snin twal li qalulna kif attivitajiet bħal dawn ikomplu jesponu x-xogħol tradizzjonali tagħhom. Aħna inna ħafna snin bil-ħut għandi kellim il-bużnanna, mbagħad in-nanna, mbagħad il-mami hemmhekk ukoll u komplejt jiena. Ħut naqbdu aħna wkoll jaqbdu r-raġel u missieri. L-aktar ħuta favorita huwa l-vopi u tal-aljotta. U xaqarnejt kollox iħobbu imma l-iktar tal-aljotta. U l-ħut aħna renomati żriera għal-ħut u hekk għax ħafna minn qabad minn wiet iż-Żurriq u hekk. U kulħadd jitlaw bil-familja u hekk jieħu gostu. Żjed li favorita ħanajdlek kelma l-affarijiet tat-ton biex ispat jiena meta jiġu hawnhekk għal tal-aljotta jiġu. Festa ħut serviet bħala attività l-familja kollha blopa tfal tqassim ta' pjanti, beħ ta' affarijiet magħmulin mill-idejn, kant, qari ta' siltiet bid-djalett Malti u wirja tal-injam imnaqqax forma ta' ħlejjaq tal-baħar. Is-Sindku Rita Grima qaltilna kif festa ħut ta' kull sena tkun parti mill-attivitajiet ta' Jum iż-Żurriq. Aħna fl-ewwel ta' Ġunju konna Jum iż-Żurriq. Allura nagħmlu ġimgħa ta' attività bdejna mill-bieraħ tajna ġieħ iż-Żurriq. Illum għandna festa ħut, hawn ħafna nies, hawn ħafna attività. Għaw bejja tal-ħut, għaw ikel biex jixtru u jieklu dak il-ħin, għaw l-aljotta. Marja Xkembri li ila l-aktar minn 50 sena dur l-irħula tbieħ il-ħut u ritna b'mod ċar kif lajta hija nofs il-bejħ. Ara kemm